Wara li l-gvern li n nisa biex jibdew jitfaw il-borza tal-iskart organiku fil-friza, il-ministri tal-kabinet tifar tifarfru kollox fuq Mirjam Dalli, fil-waqt li għet jivitaw kompletament li għajdu jek jaqblux ma nifrizar tal-iskart organiku. Fl-ħar jiem għamet rabja kbira dwar il problema nkontrollabli tal-iskart f'diversi lokalitajiet, e kifet t-domina tal akbira kbira kifu kol riħat ta' intajjen. Iżda din il-krizi il-gvern baqa ma' ebda soluzzjoni fil-waqt li nis jifrizaw l-iskarts. Parri għal min għandu din problema li javera il-li fissajf jista' kolok intejjen. L-iskart organiku l-borza meta tintela tista t-pot l un bat toħroġa għanti meta tiġi l-ġabra u għemmek il-problema tarriħa solvejta u li E ma l lebda problema. Ma dana kollu me ta' netni u saqsa l-Ministru Silvio Xkembri jek jaqbilx ma l-frizzar tal-iskart, huwa kien pront farfar kollox fuq Mirjam Dalli, dan fil-waqt li fl-ebdaħin għal jek jaqbilx ma l-frizzar tal-iskart organiku, min kija li kien mistoqsi għal darba darbtejn. Fuq il mistoqsi għati għak diġa il-Ministru responsabli il-birax, u mandi xiektar xinżit ma dak qalet il-Ministru Dalli. Ġifirin t tajt li taqbel ma l-frizzar tal-iskart. Naket t Femdija frustrazzjoni kbira n-nis, ġifiri, mandekx inti fuqa din. Dġa għandek il-ministru responsabli li ta' risposta dettalja ta' sew il-bira, tista' t-referi għal Jider biċar l-gvern ta' Roberta Bela mandu lebda idea ta' kif se jibda' jindirizza l-krizi inkontrollabli tal l-iskart, minnke għal-appelli ta' bosta nis kifu kol sintki, sabiex l-iskart jinġabar aktar frekwenti kif kien isir qabel.